Iż-żgħażagħ huma interessati fil-politika, imma rridu nisimgħuhom u niddiskutu magħhom. Dwar dan tkellmu Shadow Ministers Bernice Bonello u Yves Borg Bonello waqt programm fuq TVM illi għalih kienu preżenti wkoll Cressi Dagalja u Elix Muscat. Bernice Bonello spjegat illi iż-żgħażagħ jesperjenzaw numru ta' diffikultajiet bħal-għolli tal-ħajja, il-prezzijiet eżaġerati tal-proprjetà u t-traffiku fost l-oħrajn, fejn fakret anka fl-istudenti tal-MCAST illi għadhom fil-għama dwar x'se jiġri fil-futur tagħhom, fejn spjegat illi iż-żgħażagħ iridu lil min itihom it-tama, min itihom l-ispazju illi jitkellmu u jipparteċipaw. Iż-żgħażagħ huwa li importanti huwa u naħseb li xi ħaġa li jfittxu wkoll li inti qed ittihom hope li inti you can do better. Jiġifieri bir-rispett kollu qabel beda il-kollega beda jsemmi l-opportunitajiet. X'kien hemm eżatti opportunitajiet relatati maż-żgħażagħ? Jiġifieri mhux biss l-opportunitajiet li qed jiġu kreati f'dawn l-aħħar 11 sena, jiena nsemmilek opportunitajiet li kienu ġa hemm u l-lejba ħallihom jaqgħu biċċiet. Yves Borg Bonello spjegat li mhux minnu li ż-żgħażagħ ma jinteressahomx mill-politika, anzi jridu min jiddiskuti magħhom u min jisma' dak illi għandhom jgħidu. Fejn spjegat ukoll illi ż-żgħażagħ Maltin iridu pajjiż fejn jistgħu jikbru, illi mhux mifni bil-korruzzjoni u fejn jistgħu jibnu l-ħajja fuq il-kwalità. Sigriet ta' kollox huwa li ma' żgħażagħ ma tistax tippatronizhom. Trid tkun lest jew lesta li tafaċċhom u tiddiskuti magħhom. Jekk tara anke l-kwistjonijiet li jaħsbu fihom iż-żgħażagħ mhumiex neċessarjament dawk il-kwistjonijiet li forsi huma politika estremista jew politika klixi. Iż-żgħażagħ bħal kull demografija oħra interessati minn xi qed jaffettwahom mill-prezzijiet tal-proprjetà, mill-inflazzjoni, mill-influss ta' barranin, mill-overpopulation. Id-deputati nazzjonalisti spjegaw illi żgħażagħ iridu jaraw politiċi li juruhom li pajjiżna jista' jkun protagonist tal-bidla. Biex Shadow Ministers jappellaw sabiex il-Gvern joffri aktar għajnuna u jagħti aktar widen liż-żgħażagħ illi huma interessati f'dak li għaddej f'pajjiżna sabiex verament ikollhom il-ħajja illi tixraqlhom.